Dan l-aħħar f'pajjiżna l-Christmas tree bi dwali tebtbu akkompanjata minn Santa Claus u Snowman saru parti miċ-ċelebrazzjonijiet tal-Miliet. Iżda minn barra dawn iċ-ċelebrazzjonijiet u l-qudiesa ta' nofs il-lejl li matul issir ukoll il-pritka tal-Miliet, diversi familji jattendu għall-purċissjoni tal-bambin. Din is-sena żorna l-purċissjoni tal-bambin f'ħal Qormi. Il-purċissjoni tal-Miliet rat il-bidu tagħha bis-saħħa ta' San George Preka u s-soċjetà tiegħu tal-mużew. Bl-ewwel purċissjoni ssir fil-Ħamrun fl-1921, propju 91 sena ilu. Id-drawwa mbagħad inxterdet ma' Malta b'Għawdex kollu. Tkellimna mas-Superjur Jason Pony li l-ewwel esperjenza tiegħu fil-qasam ta' ħal Qormi u qal li l-preparamenti jibdew minn ħafna ġimgħat qabel. Eżatt, aħna nibdew minn ħafna ġimgħat qabel billi l-ewwel nibdew nażlu it-tfal biex nippreparawhom ħalli jitalmu poeżiji bl-amment. Mbagħad fil-ġranet tan-novena nibdew nalmuhom anke l-kant tal-Miliet, l-innijiet tal-Miliet biex it-tfal jibdew ikantaw tul il-purċissjoni li nagħmlu u ovvjament nibdew inħeġġuhom lilhom u anke l-ġenituri tagħhom biex jattendu jieħdu sehem f'din id-dimostrazzjoni li nagħmlu mar-raħal. U anke kif qed taraw inħeġġuhom biex anke jilbsu ta' rajja, ta' anġli u hekk it-tfal ikunu ferħanin f'din il-purċissjoni li nagħmlu. Kienu bosta dawk il-ġenituri li mxew mal-purċissjoni. L-atmosfera ta' paċi u ferħ tal-kant tat-tfal kienu wkoll ta' wens għal dawk li għal xi raġuni jew oħra ma setgħux jingħaqdu mal-purċissjoni, iżda ma naqsux li jsegu mitwiequ l-gallerijiet tagħhom. Fil-waqt li f'pajjiżna l-atmosfera tal-Miliet tinsab fl-aqwa tagħha anke f'Betlem, il-post fejn twieled Ġesu bambin, kollox tkejja ċelebrazzjonijiet li għalihom jattendu eluf ta' pellegrini, b'mod partikolari fil-Knisja tan-Nattività. Hija ħasra kbira li mentri f'pajjiżna qed niċċelebraw il-Miliet fil-paċi u s-serenità, fil-belt ta' Aleppo fis-Sirja il-ġiliet ma waqafx u ħafna familji se jqattaw dan il-Miliet bla saqaf. Jerome Caruana Cilia, Alnet News.